Grazzi ta' din l-opportunità. Jien noħlom u nemmen f'Malta inklusiva u konfidenti. U llum nixtieq naqsam magħkom xi ħsibijiet u riflessjonijiet dwar dan. Jien nemmen li huwa biss b'sens ta' konfidenza fina nfusna u fil-komunitajiet tagħna li nistgħu nibqgħu poplu kapaċi jaffronta b'kuraġġ it-tibdil maġġel u imprevedibbli tad-dinja tal-lum. Huwa billi nkunu inklusivi f'kull qasam, imma b'mod partikulari fis-sistema edukattiva li jista' jirnexxielna niggarantixxu lil kull persuna tipparteċipa b'mod sħiħ fis-soċjetà ta' madwarna. Nemmen li biex din il-parteċipazzjoni sseħħ irridu nisimgħu l-ilħna ta' dawk li m'għandhomx vuċi u naqsmu l-ħiliet tagħna ma' dawk li jħossuhom mingħajr poter. Nemmen li nistgħu nimmaterjalizzaw l-isforzi tagħna b'approach wieħed, integrat u holistiku u li jkun mibni fuq il-ħarsien effettiv ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem. Din għandha tkun il-kultura komuni u li taqqadna flimkien. Li ma' kultura tkun mibnija fuq id-dinjità u dinjità li tingħata lil kull individwu jew individwa, aħna minn aħna. Meta ħadd il-ġurament tal-ħatra bħala President ta' Malta, wett li rrid inġib il-qudiem fis-solidarjetà bejn il-poplu tal-Gżejjer tagħna. Għamilt wiegħda li dil-Presidenza trid tkun ċentrali għat-twettiq fil-prattika tas-solidarjetà. Dan wettu għax nemmen li huwa biss meta nkunu solidali bejnietna li nistgħu nagħmlu bidla mill-qiegħ fis-soċjetà tagħna u nibdew napprezzaw tas-sew il-benefiċċji tal-multikulturaliżmu. Meta poġġejt fuq id-dimnet tal-aġenda din il-Presidenza s-solidarjetà, tħallbin f'impenn li naħdem bi-sħiħ għal ġid ta' kull persuna li tgħix f'dawn il-Gżejjer. Kien dan l-għan diffiċli imma essenzjali f'moħħi li tajt bidu għat-twaqqif tal-fondazzjoni tiegħi għal ġid tas-soċjetà. Dan sabiex nassigura li jingħata impetus ġdid u kważi innovattiv fil-mod ta' kif inwasslu u nagħmlu lil ħafna konxi dwar il-ġid li jista' joħroġ għas-soċjetà tagħna meta nkunu solidali u inklusivi bejnietna. Grazzi għal-riċerka u għal-proċessi ta' konsultazzjoni li twettaq regolarment il-fondazzjoni tiegħi irnexxilna noħolqu spazji siguri, rispettużi u dinjitużi fejn in-nies jistgħu jaqsmu l-esperjenzi tagħhom u jsibu l-identità tagħhom rikonoxxuta b'mod sħiħ. Xi kultant għall-ewwel darba f'ħajjithom. Kienu aktar minn 2000 ruħ f'sena waħda li ġew biex jaqsmu l-viżjoni u l-aspirazzjonijiet tagħhom magħna. Ġew qed jiġu nies mingħajr restrizzjonijiet ta' età, ta' ġeneru, ta' reliġjon u jew ta' etniċità biex jimpenjaw ruħhom fuq il-viżjoni tagħna. Dik li nsaħħu il-komunitajiet f'pajjiżna billi naħdmu biex nagħmlu soċjetà inklusiva mibnija fuq ir-rispett u d-dinjità. Però dan ix-xogħol mhux faċli. Għaliex huwa ċar li din il-viżjoni tiffaċċja ħafna theddid serju. Sfortunatament hemm dawk li japprofettaw irwieħhom u jirkbu fuq in-nuqqas ta' informazzjoni u forsi ignoranza u jażlu li jifirdu, jaljenaw u jfarku dawk il-valuri li għandhom jaqduna. Nemmen tassew li dawk kollha responsabbli f'pajjiżna għandhom iħossuhom milquta minn theddida bħal din, ta' ideoloġija li hija verament perikoluża. Jidher ċar li l-isforzi tagħna u ta' dawk kollha li jixtiequ li nġibu bidla ta' vera, jiġifieri li jkollna soċjetà tassew inklusiva u ma mxekkla serjament minn nies li ddeċidew li jagħlqu qalbhom għal messaġġ ta' għaqda u paċi. Dawn huma nies li jirrifjutaw li jikkonsidraw li hemm mod alternattiv kif wieħed jgħix
differenti minn tagħhom. Dawn sfortunatament huma mħuħ magħluqa fl-egoiżmu u li jistgħu jwasslu għal komunitajiet introverti, għall-estremiżmu u f'ċerti każi għall-vjolenza. Għalhekk nemmen verament li huwa ta' importanza kbira li nirreaġixxu kontra din il-mentalità li ġġib il-firda u li nagħmlu l-almu tagħna sabiex nippromovu edukazzjoni inklusiva. Jien nemmen tassew fl-edukazzjoni bħala l-mezz ewlieni biex inxerdu l-għarfien u b'mod mill-aktar konvinċenti il-valuri li nemmnu fihom ta' għaqda, ta' solidarjetà, ta' rispett u ta' dinjità. Quddiem dan it-teddid fil-konfront ta' soċjetà li tista' timxi l qudiem biss bl-għaqda u fil-paċi quddiem l-isfidi ta' żminijietna għandna nkunu kuraġġużi u nipparteċipaw f'diskussjonijiet diffiċli fuq suġġetti bħall-immigrazzjoni, multikulturaliżmu u drittijiet fundamentali tal-bniedem. Flimkien jeħtieġ li nwasslu dawn l-argumenti lejn soluzzjonijiet mhux vjolenti, iżda billi nenfasizzaw x'inhu verament xieraq għas-soċjetà tagħna, billi ninsistu fuq dialogu u r-rispett għal fehmiet diversi ta' xulxin. Jeħtieġ li niżviluppaw proċessi bejnietna biex inkabru l-għarfien għas-sħubija u l-ġid li joħroġ mid-diversità ta' bejnietna. Hawnhekk nappella wkoll lill-politiċi u lill-mexxejja tas-soċjetà ċivili biex iwieġbu b'aktar saħħa għad-doveri tagħhom biex immexxu b'aktar eżempju u jifhmu li għandhom id-dmir u r-responsabbiltà qawwija għall konsegwenzi tal-interventi tagħhom. Għalhekk nemmen li rridu b'kull mod possibbli nagħtu lil kulħadd, iżda speċjalment liż-żgħar tagħna l-opportunità ta' spazji għad dialogu u ħbiberija fejn jipparteċipaw bla biża' u bl-aktar mod ħieles. Minkejja li tfal u żgħażagħ tagħna għandhom ħafna x'jgħidulna, iħossuhom neqsin minn dawn l-ispazji fejn jitkellmu u jinstamaw. Na mhux qed ngħidu bl-amment, iżda li ġdin qed tkun l-esperjenza tiegħi ma' tfal u żgħażagħ li nitkellem magħhom kemm fl-iskejjel u f'istituzzjonijiet edukattivi li nżur, kif ukoll fl-inizjattivi kollha li noħolqu permezz tal-fondazzjoni tiegħi għal ġid tas-soċjetà indirizzati lejn it-tfal u żgħażagħ. Nemmen ħafna fil-ħolqien ta' dawn l-ispazji u opportunitajiet għaliex għandhom ifakruna lin-nies jifhmu aħjar lil xulxin meta għandhom l-opportunità li jiddiskutu u jesploraw il-fehmiet differenti u d-diversità ta' bejniethom. Dan huwa mod kif nindirizzaw is-suspetti u l-biża' li jinħolqu minħabba n-nuqqas ta' tarif u informazzjoni. Huwa billi nsibu bilanċ bejn l-obbligi u drittijiet individwali tagħna li naslu biex ikollna it-tama li nilħu l-għanijiet li naħdmu għal ġid ta' kulħadd. F'soċjetà miftuħa u inklusiva l-individwi huma liberi jażlu il-mod kif jgħixu. Imma dan qatt m'għandu jsir b'disrispett jew b'disprezz lejn id-dinjità ta' ħaddieħor. F'Malta u f'Għawdex tal-lum, fl-iskejjel u fil-kulleġġi tagħna diġà qed nirrikonoxxu li l-identità tal-individwu hija xi ħaġa fluwida u mhux xi ħaġa fissa. In-nies illum aktar u aktar it-tfal u żgħażagħ tagħna jistgħu jiddefinixxu lilhom infushom b'modi differenti fi stadji differenti ta' ħajjithom. Dan l-għarfien għal din il-komplessità tal-identità tagħna iġġielna nagħtu iktar importanza għal bżonn li jkun hemm bilanċ bejn il-libertà individwali u r-responsabilità kollettiva tagħna. Hemm bżonn li bħala soċjetà nifhmu li flimkien aħna soċjetà ta' individwi li niffurmaw parti integrali minn komunitajiet differenti imma li rridu nibqgħu dejjem konnessi. Jeħtieġ li nfehmu li r-responsabilità tagħna bħala individwi, bħala komunitajiet trid twassalna li nagħmlu għażliet għaqlin. Jeħtieġ li nfehmu li r-responsabilità tagħna hija kbira għax twassal għal għażliet li jista' jkollhom effetti mill-aktar serji. U nieħu ftit eżempji sempliċi. Aħna lkoll liberi li nagħmlu l-għażliet tagħna, għażliet li fejn nistgħu nħeġġu l-vjolenza,
jew nistgħu nbedu l-vjolenza. Għandna l-libertà li nażlu u għalhekk nistgħu nażlu li nagħmlu l-bibeda jew nagħmlu l-paċi. Għalhekk nemmen li hija r-responsabilità tagħna flimkien biex insaħħu lil kull persuna billi nagħtuha l-ispazju, ir-rispett u d-dinjità. Jekk insaħħu lil kull persuna b'dan il-mod, inkun qed insaħħu l-komunitajiet diversi li jiffurmaw part integrali minn din is-soċjetà. Iżda biex nilħu l-milja ta' dan it-tisħiħ u nassiguraw li jkun wieħed sostenibbli, jeħtieġ li niżviluppaw, noħolqu fejn hemm bżonn u nsaħħu l-komunikazzjoni bejnietna permezz ta' proċessi u spazji li jagħtu widen lil kulħadd. Jeħtieġ li nitalmu niċċelebraw dak li għaqadna. Hemm ħafna, kemm bħala individwi u ma' gruppi u ma' komunitajiet oħra fid-diversità sħiħa li jeżisti fil-gżejjer tagħna. Nemmen bis-sħiħ li huwa valur kbir li wieħed jaċċetta u jitgħallem mid-differenzi ta' bejnietna. Konvinta li billi nitgħallmu minn u dwar ħaddieħor ma nkunu qed innaqsu xejn minn dak li jagħmilna aħna. Anzi konvinta li nsiru nafu lilna nfusna u dwar l-identità tagħna ferm aħjar. Nemmen ukoll li b'dan il-mod insiru nafu lil xulxin b'mod iktar awtentiku meta nifhmu l-umanità essenzjali tagħna u narawha riflessa fil-ħajja ta' dawk li konna naħsbu li m'għandna xejn inkomuni magħhom. Irridu naħdmu aktar biex nippromovu sistema edukattiva miftuħa u inklusiva għax dan hu essenzjali biex nilħqu dawn l-għanijiet. Iż-żgħar tagħna ħafna drabi jifhmu aħjar minna l-importanza tal-ħbiberija u l-importanza li wieħed jinseġġ sistema ta' konnessjonijiet bejn nies b'esperjenzi differenti, fi spiritu ta' libertà u rispett. It-tfal u żgħażagħ tagħna huma imxenqa għal ħbiberiji sana u ġenwini. Dan jirreflettuh miegħi fl-inizjattivi li nieħdu fil-Presidenza biex nisma' u niddiskuti ma' tfal u żgħażagħ. Ħadd ma jitwieled bil-preġudizzju, ħadd ma jitwieled jaf jeskludi, ħadd ma jitwieled jaf jobot, ħadd ma jitwieled egoist, ħadd ma jitwieled estremist, ħadd ma jitwieled vjolenti. Huwa l-eżempju tagħna l-kbar li nuru t-triq liż-żgħar. Dawk li għamlu lil Malta id-dar tagħhom bażla jew minħabba ċirkustanzi imposti u sfurzati fuqhom għandhom jaqsmu magħna f'din il-libertà għaliex id-drittijiet fundamentali tal-bniedem huma universali u mhux magħżula għal xi ħud u għal oħrajn le. Huwa dritt tagħhom ukoll li jkollhom l-opportunità li jgħixu ħajja dinjituża. Għalhekk jeħtieġ li nkomplu naħdmu flimkien biex inwarbu dawk id-diviżjonijiet li jeżistu għaliex fil-verità m'hemmx għalfejn jeżistu. Irrid nagħlaq billi nfakkarkom fl-impenn li għamilt sentejn ilu li nkun il-President tal-poplu kollu. Dan l-impenn ma nistax inwettqu waħdi. Nitlobkom tkunu miegħi għall-bini u tisħiħ ta' Malta inklusiva u konfidenti fi anfisha. M'għandniex biċċa xogħol faċli. Ma nistgħux sempliċiment nuru tibdil kosmetiku jew tal-apparenza għax ma jwassalna mkien. It-tibdil jeħtieġ isir għandu jkun f'kull eżempju li nagħtu, f'kull azzjoni li nwettqu u f'kull deċiżjoni li nieħdu. Nemmen li nistgħu nagħmlu dan jekk tassew ħajjitna ta' tixjieda li nemmnu fir-rispett, fid-dinjità u fl-għaqda ta' bejnietna. B'hekk nistgħu nassiguraw li nkunu persuni ħielsa biex niżviluppaw il-potenzjal sħiħ ta' kull persuna fl-aħjar interess tal-komunitajiet tagħna u ta' pajjiżna. Ringrazzjakom.